Waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar ix-xogħol li sar minnu bħala Kummissarju Ewropew responsabbli mis-saħħa, John Dalli meta mistoqsi minn One News fuq il-kwistjoni politika preżenti f'pajjiżna, għażel biss li kummenta fuq dak li kienet jingħad dwaru. Il-Kummissarju Ewropew u ex-Ministru Nazzjonalista għalli f'din il-kwistjoni u żeffen fin-nofs apposta. Skont John Dalli dak li ntqal fuqu huwa kollu gideb li sar biħsieb. Tfidal ħafna diċerini għat-tapposta. U gideb maħluq għat-tapposta. Tajjeb, biex li ipoġġuni mill-bidu da, tajjeb, bejn il-basla u qoxritha f'dak li qed jiġri, huwa narġa' ngħid kategorikament gideb assolut. Il-ġimgħa li għaddi John Dalli kummenta l-ewwel darba fuq il-krizi politika tal-gvern immexxi minn Lawrence Gonzi. Waqt konferenza tal-aħbarijiet fi Brussell, Dalli kien mistoqsi mill-ġurnalisti barranin biex jagħti l-opinjoni tiegħu dwar l-aħħar żviluppi politiċi f'pajjiżna. Għall-eks Ministru Nazzjonalista, il-krizi preżenti hija kwistjoni kostituzzjonali. I mean, I think that is a constitutional issue. And these things has to be solved. Kien saħaq ukoll li fiċ-ċirkostanzi preżenti il-Parlament huwa suprem. Parliament is supreme and Parliament will finally decide what will be the outcome for the future stability of Malta. It-tnejn fil-ħodu John Dalli għalli jaħseb li f'dan l-istadju jista' jiġri kollox u qal li ser jgħaddi l-kummenti tiegħu fuq il-kriżi politika preżenti meta jaħseb li jkun il-mument it-tajjeb. Jiena naħseb illi din hija kwistjoni fluwida ħafna, jista' jiġri kollox.